Millum pazjenti Għawċin bid-diabete jistgħu jibbenefikaw minn servizz ġdid ta' insulin pumps fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, magħruf ukoll bħala teknoloġija ta' frixa artifiċjali. Għandi 14 sena u din il-pump l-ewwel nett tifrankuli ħafna injections u lili fil-ħajja ta' kuljum it-sukkar ħażomuli iktar stabbli. Fit-tnedija tas-servizz fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela qal li dan is-servizz se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja u jnaqqas il-komplikazzjonijiet ta' tfal u żgħażagħ li jgħixu bid-diabete tal-ewwel tip. Spjega li l-pompi tal-insulina jaħdmu f'sinerġija mas-sistemi ta' continuous glucose monitoring u jipprovdu dożi ta' insulina b'mod awtomatiku u kontinwu. Il-Ministru għas-Saħħa qal kif sal-lum 9 pazjenti taħt 18-il sena diġà qed jibbenefikaw minn dan l-investiment. Spjega wkoll li s-servizz diġà ġie estis għal pazjenti li jiżviluppaw id-diabete wara kirurġija tneħħija totali tal-frixa u saħaq li l-mira tal-Gvern hija li fil-futur is-servizz ikun jista' jiġi estis biex ikopri l-pazjenti kollha bid-diabete tal-ewwel tip. Dan huwa investiment ta' 1.4 miljun euro f'tagħmir fuq medda ta' sentejn, investiment fl-istaff fin-nistana ta' 500,000 euro. U dawn l-investimenti jaqdu ma l-investiment tas CGMs, il-Continuous Blood Glucose Monitors, li jiswa l-Gvern il-fuq minn 10 miljun euro. Il-Ministru Bela ħabbar ukoll it-twaqqif ta' klinika apposta fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Ġie stabbilit ukoll servizz ta' contact center li jaħdem 24 siegħa kuljum u li se joffri pariri u għajnuna marbuta ma' dan it-tagħmir. Temm jgħid li dan l-investiment huwa pass ieħor favur il-pazjenti Għawċin.